preview. Sellem nissemmiha kollha tal-kamra sportiva u flimkien miegħi Brady Buġerja ħanamlu analiżi tal-partita bejn Bournemouth u Manchester United l-ispiċċat bl-iskor ta' 2-2. Il-prestazzjoni tal-partita fil-fema tiegħi turi biċċar l-istaġun medjokri li għaddejjin Manchester United u probably is-safu kull mafada l-sit lobiet u l-semi final tal-FA Cup u milli rajna muħajn bidel xejn. Fuq nota negattiva, United minn dar l-aħħar 7 partiti fil-kampjonat kull ma rbaħna logħba waħda biss u issa flok noqolbu għal-raba post. Issa din fis-seba post. Barra minn hekk jekk Chelsea jirbu żewġ partiti neqsin li għandhom, United, Manchester United nispiċċaw fit minn post. Jien ma nafx issa kif ħadd iddeċiedi l-UEFA jekk hux ħajdħlu ħames timijiet fil-UEFA Champions League għall-Ingilterra, però jekk wejs kejn senarju niġu minn post u ma nirbħux l-FA Cup. Tani fisser li l-istaġun li ġej laqqas biss li kompetu fl-ebda tazza Ewropea li huwa naħseb xi ħaġa li diżappuntanti ħafna l-klabb l-aħħar li diġà hekk impropju fl-2014 meta l-ewwel staġun mitluq ta' Alex Ferguson u ma nixtieqx nerġa' jiġri hekk. Ejja nitkellmu daqsxejn fuq il-partita. Kulħadd jaf li l-istatistika li toħroġ ġifieri minn New Sports kemm Sky, kemm Fabrizio Romano, qed insemmi l-iktar sorsi reliable, jidher biċċar li Manchester United huwa l-iktar tim li qed isofri xuttijiet mit-timijiet kollha tal- Premier League u propju hekk ġara fl-ewwel ħafa għax tista' tgħid li Bournemouth assedjaw lill-United matul l-ewwel taqsima. Rajna l-istess kalma ġara ma fil-partita preċedenti ma' Liverpool fej ma nistax nifhem jiena bej id-difiża u l-midfield qed ikun mhux qed ikun hemm dak il-link li biex ovvjament United ikun jistgħu jibnu l-attakk jew iwaqfu l-attakki mill-avversarji ma jistax nifhem kif meta l-United jitilfu l-ballu mill-attakk jiġu dejjem ħadd inħoloq xi azzjoni perikoluża. Jew rebiċċar ukoll li il-problemi fid-difiża u ma ferma kbar mill-li naħsbu, dan għaliex naħseb jiena fil-fema tiegħi id-difensur Willy Kambwala dan iż-żagħżugħ li kulħadd faħru wara l-prestazzjoni li kellu kontra Liverpool, jiena nibqa' ngħid li dan id-difensur mhuwiex tal-altezza tal-United. Jiena nikkumparah ma' dawk id-difensuri li kellna proprju li ħarġu mill-Akkademja ta' Manchester fosthom Paddy McNair u Tyler Blackett li kien hemm ħafna hype fuqhom meta kienu fl-istaġun li ddebuttaw li setgħu jagħmluha fit-tim tal-United. Forsi ħajkun hawn min jgħid li qed naġġel fuq Willy Kambwala, imma naħseb biex tkun plejer denju ta' United naħseb li fil-fema tiegħi Willy Kambwala jonqsu ħafna.
Ninsabu kol dizappuntat bil-prestazzjoni ta' Diogo Dalot li jena dan is-season faħħartu ħafna għax kien konsistenti ma naħseb lillum ma rajniex dak il-Diogo Dalot li nafu li beda jinqabad ħafna, jitlef ħafna blalen, xi ħin minnhom naħseb jiena jew kien rieqed ma kienx effetti f'xejn. U naħseb jiena wasal iż-żmien li anke plejers bħal Casemiro lillum reġa' deluda. Jiena naħseb problemi huma li lil mill-coach biss, però United għandek is-setup irid jinbidel ta' taħt fuq kif ħajsir issa mill-leader li ħajkun hemm xi appointments fejn jidħol management. Apparti dik li deġa tħabbar uffiċjalment daw mal-Berada u naħseb jiena l-United iridu jibdew minn hemm recruitment fejn jidħol medical department kollox marketing naħseb irid ikun hemm struttura kif suppost. Daw qed naraw l-ewwel affarijiet anke fejn jidħol recruitment jiena kontra Casemiro m'għandix anzi s-sena l-oħra kien wieħed mill-aqwa players li kellna Manchester United, imma naħseb jiena li Real Madrid ma bijawx dan il-plejer għal xejn wara dak is-suċċessi kollha li kellu magħhom. L-istess għamlu magħna Rafael Varane li dan issa sal-aħħar ta' dan l-istaġun jispiċċa lu l-kuntratt u kontra qalbi għalkemm jiena wieħed mill-ammiraturi ta' Varane naħseb li sminu għamlu u naħseb jiena li m'inhiex nara li l-klabb huwa interessat li jġeddidlu u naħseb jiena jagħmel sew. Naħseb li l-United fejn jitlu d-difiża nerġa' ngħid anke jassessjaw il- biex niftehmu il-fitness ta' Luke Shaw Lisandro Martinez li daw il-plejers huma indispensabbli imma indispensabbli kemm huma indispensabbli wara kollox irridu narawhom fil-pitch għax dan l-istaġun kienu iktar indisposti milli rajnihom fl-azzjoni sfortunatament. U naħseb jiena wkoll li għalkemm il-coach li tagħtih ċans ikolli ngħid li naħseb wara daw il-bidliet fl-istruttura naħseb li anke l-coach Erik ten Hag għandu jwarrab at this stage. Dan nifhem li jkollok li jkun hemm staġun li ma jmurx kif suppost anke narawhom ftimijiet oħra fil-kampjonat, imma naħseb meta considering dak l-investiment kollu li sara biex iġibulu players li da wara kollox taqomu u wara li ilna fuq sena u nofs taħ il-axxi u għaten ħag u ma tarax progress għanzi edin april u il-prestazzjoni baqaw ikunu medjokri. Naħseb li it's time li tmur għal xi ħaġa oħra. Ġifieri qed ngħidu li United iridu tista' tgħid reshuffle minn fuq size kif jgħid il-Malti minn fuq size fil inkluż Erik ten Hag u l-istaff tiegħu. Ovvjament Erik ten Hag huwa marbut b'kuntratt ta' 3 snin, din hija t-tieni sena u United kellhom l-option li jġeddulu lejl aħħar ta' dan l-istaġun, però jidher li s'issa dan mhux se jseħħ u naħseb jiena jekk jseħħ li jġeddulu naħseb jiena ħajinħoloq daqsxejn ta' kaos ukoll bejn parti tagħi għax hawn parti tagħi ta' Manchester United li huma rassenjati minn Erik ten Hag. Jiena fehm fuq is-sena l-oħra naħseb li kien staġun sodisfaċenti overall, imma dis-sena m'iniex kuntent. Jiena nippretendi li għandna tim biex niċċallenġjaw mal-ewwel erba'. Meta tara timijiet bħal Aston Villa u Tottenham li issa ormaj ma nistgħux nilħquhom tweġġani għax naħsibx li għandhom kieku era bejn l-ewwel 3 timijiet, alright, hemmhekk
hemm id-differenza. Imma naħseb jiena Aston Villa u Tottenham huma żewġ timijiet li naħseb United m'għandna xejn inqas minnhom biex ikunu daqshekk fuq. Qed ngħidu Tottenham għedina xahar punti fuq ngħid kull se żball jew disa'. Ġiġi nistenna aħjar. Jiena l-ħandem bil-analiżi hawnhekk għax mhux ħanoqgħod nidħol fid-dettall kif saru l-gowls għax hija performance għalkemm ma tlifniex hija diżastruża. U nispera ovvjament li f'dawn l-aħħar sitt partijiet li fadal tal-anqas mhux ħanejlek tkun nixtieq nilbu kull logħba mal-menu nġibu riżultati sodisfaċenti. Wara dan il-kollegament għandu ħafna momenti ta' riklami u jidħol il-youtuber ta' Juventus Mark Schembri bl-analisi tiegħu ta' Torino kontra Juventus il-lejl it-tajjeb. Wasal iż-żmien mistenni minn ħafna dilettanti tal-futbol, iż-żmien li naqdu l-album tal-Kampjonati Ewropej UEFA Euro 2024 se jkollna fil-Ġermanja fis-sajf li ġej. Gamebreaker se jkollu disponibbli sew l-album kif ukoll il-pakketti tar-ritratti fil-ġranet li ġejjin. Għalhekk żuru l-istabilliment tagħhom f'Birk il-Kara għal iżjed informazzjoni u ibdew waħsbu għall-kollezzjoni l-ġdida, il-kollezzjoni ta' UEFA Euro 2024. Gamebreaker, l-aqwa l-lob tal-PlayStation, Xbox u Switch. Wasal elu żmien ommok, missierek, jew xi ħadd minn tal-familja, għandek xi okkażjoni jew xi attività mal-ħbieb u trid issib restorant tajjeb bikel ġenwin u prezzijiet għall-but ta' kulħadd. Post wieħed għandek issib, il-Katalan tax-xajra fejn issib għażla pasta ta' pizza, pasta, grills u għaġin f'atmosfera b'element familjari. Għall-bookings ċempel fuq 21-800-997 jew żur is-sit tagħna għal iżjed informazzjoni. Il-Katalan, il-ristorant għalik. Lejla tajba ħbib tiegħi u ftit tassijat wara nispiċċat id-derbi Della Mole l-imma derbi spiċċat bl-iskor ta' xejn kienet logħba li lili mill-ġdid ħallietni bħala supporter Juventin Toma Morra. Torino li kienu hom u l-Juventus li kienu away fuq il-karta ftit li xej rajt avarija bejnietom għas sempliċi raġuni li l-ewwel ħaf ta' Juventus ngħidu kien aċċettabbli xejn ta' barra minn għawta, imma t-tieni ħaf mhux ġdid kien medjokri. Jiena qed ma nistax nifhem kif il-Juventus tim li dan l-istaġun ma labx lobbiet fil-kompetizzjonijiet Ewropej. Ġien sta xiejdu wasan naf nofs April u t-timijiet għajjen, għax dakul ma kellu loba waħda fil-ġimgħa. Kull ma kapaċi jreġi u
45 minuta miqbija daħna jaqal baħ daqad dalma u eħna rawa loba wara loba għax specialment ettini taqsima jien nifsi switchajt nejt jiena x'qiegħed nara u x'qiegħed nagħmel kull ma kellna ċans wieħed laqqas biss biżna nofs il-grant. U nirringrazzjaw lil Alla li t-tim ta' warajna l-Bologna iktar tard il-lejla safa miżmum dro ta' xejn ukoll ġo daru minn Bologna. U l-iktar ħaġa li tballani, ħan uża kelma naqra pulita, hija li wara l-logħba. Il-kunx tal-Juventus jiġi jgħidlek, il-Juventus labu logħba tajba. Għax ma qalgħux gow, għad tliet logħba wara l-oħra. Skużani ta' il-futbol x'inhu mhux li terbaħ. Meħna noqogħdu nilagħbu għad-drojiet. Diġa għandna xofa li meta labna drum għal-Lazio ftit ta' ġrani tiru fil-li tlifnija fl-ħaxar sekondi. U huwa qed juri fiċ-ċar kemm dan qed jilgħab għad-drojiet għax kull maġbarna punti fit-tieni round u 17-il punta. Tim ta' me tim li jiswed jiġġieħed tar-relegazzjoni. Jiena di li wara kullu ba jiġi Allegri u jgħid li samma wara lejla ba għandna 7 punti biex nitlu fiċ-Champions League. Minn wara lejla u żgur li matematikament mhux għax qatt kien hemm ċansa. Juventus huma maqtugħin mil-league. Jiena għandx inħobb l-istatistika qed ngħidha. U li minn hekk huwa ċert li lejla l-Inter ikkwalifikaw għas-Super Cup li jmiss tal-2025. Dik li jiena ħaġa ċerta. Għax jien m'għandix garanzija li b'7 punti ħanitlu fiċ-Champions League. L-uniku konsolazzjoni l-lejla hija li ma tlifniex ir-rekord tal-imbattibilità li jsajru ilu mis-26 ta' April tal-2015. Meqbija ma kien hemm ta' sar xejn. Bħalma tafu derbi hija dejjem tkun logħba lil pubbliku taż-żewġ timijiet, speċjalment ġo turi min-naħa tal-Granata jkun qed jistennew u jiena nikkun danna bla riservi dawk l-streamers li jagħmlu s-supporters tat-tim favoriti tiegħi ġewwa l-għolja ta' Superga fejn sfortunatament fl-4 ta' Mejju tal-1949 ħallu din id-dinja il-Grandi Torino f'inċident ta' l-ajru. Nifhem li Torin, l-ajja ta' Torino u l-qasija ta' Juventus u nifhem is-supporters x'qed jgħidu ma rridu nġibu rispett lejn il-veru Grandi Torino. Jiena ma dan kien tim kbir, kelli x-xorti li nisma' ħafna dwarhom mingħand in-nannu tiegħi alla jaħfillu, kien jgħid ħafna dwarhom għalkemm in-nannu kien Juventin. Imma ejja ma noqogħdux nitlu ġo dawn il-podini. Għax u maġnum u ma nis umani u koll. Anzi, jena lejom għandi rispet kbir lejn il-veru Grandi Torino, lejn il-Grandi Torino li semmi Kajro paroli si u fatti no, imma ma rridx noqgħod nelabora żejjed. Nistmer ukoll għax ħaġeb teleġubijiet. Il-Juventus jissemmu anka fl-ogħla istituzzjoni tal-Parlament fl-Ewropa, l-Parlament Ewropew. Dak il-kliem li għannat fuq l-Juventus. I'm sorry, ma. Ma nixtieq nkompli, għax nixtieq ngħid xi ħaġa maħjar noqgħod kwiet. Żgur mhux kliem sabiħ. U għalhekk ma nistaġibx għal fejn hemm din il-mibeda kemm internazzjonali u anka lokali fuq l-Juve. Niġi għall-paġelle xezni ħaqqu 6.5 wara s-sejf brillanti ta' Nico tal-Fiorentina illum għamel sejf brillanti fuq Sanabria. Gatti 6.5 wara verament determinazzjoni kien involut fl-attakk xi ħaġa li rid ngħid fuq Gatti għax kieku ġrat minn plejer tal-Juventus kieku għalli bħalissa
għadna d-dajn bil-moviola. Jiema nistax nifhem kif daqqa ta' minkeb minn Duvan Zapata ġodde stonku ta' gatti kważi għala għallu l-intern u z-referi sempliċement ikellimhom it-tnejn huma. Itqu jew ikbu intom araw x'tieħdu tagħmlu intom. Gatti liġi sostitwit minn Aleksandro mhux ħanti vot li Aleksandro għalħaj missja Turin. Nista' nassiguraħ li jien bħala parti tagħju m'iniex ħan immissjaħ. Speċjalment l-aħħar staġuni, għax verament kienu orribli. Bremer, l-grandi għax tal-partita, 6.5, għamen xollu ta' sew tajjeb fuq Duvan Zapata li mhux attakkant ħażin. Jiġri Bremer li probabilment staġuni ieħor ma narawx. Bilflok Juventin, Danilo ħantih 6, forsi ma kienx fil-vjena tad-difensu li ħorgatti, imma Danilo fejsa tejn il-kawza Juventina biex ħanmu za' klim tal-li għakri ma naqalawx gol għat-tiħet loba wara l-oħra. Kambja zo 6 forsi kien inqas inċisiv mis-soltu sostitwit minn Alcaraz f'15 minuta. Jena lija il-coach da' jitħaq fuq il-player meta jidħlu f'15 minuta. Xejn li inti x-kontribut jista' jagħti fiż-żewġ minuti li kellu fil-ground. Ma nafx. Minni xa tiprova jfemni. McKennie 6.5, McKennie li s-sibu f'kull manuvra. Jasni su dik l-axħar taċ finali, forsi jenka jiskur il-gost. Locatelli diħ 6, kien filtru tajjeb u d-dimmi d-difiza u fl-axħar f'ġiġlo bitraj tikka zera progress. Rabio 5.5, ma jipperformjax Rabio, ma jipperformjax it-tim. Jena d-dimmi k'ni raġuna. Kostic kompla bis-sizin medjokri tiegħu, l-sena kull ma ta' 4 assis, f'sena sħiħa, inti 5, sostitwit minn Lilling Junior li fin-nofsija li lab, mhux li tant tagħmilu qajb 5.5 li jew. Vlovic ma nafx xiet jiena il-ballun blasta voj ta' stampa ħmal, l-asta nippretendi minn attakk takkant mondjali ta' fama mondjali bħal huwa. Vlovic nissenna ħjar, apparti mbagħad kien hemm ċans. Ħalli bibra fura ġabu l-goalkeeper ta' Torin ninżalu l-kapella għax meqbija xejn. Sostitwit minn kien, mhux ħan tivvotu qasbis ħan ikkummenta fuq kien għax kien ilu ma jiskurja xi sena. Da huwa attakkant mhux difensur jew goalkeeper. Chiesa beda tajjeb li tal cross lej Vlovic taħbatlu mal-lassa aktar ma dan minuti sparixxa. Sostitwit minn Yildiz li ħantih 6.5 għall-logħba skużawni għax-xut li ta' u l-inku ħaġa sura li kien hemm fit-tieni taqsima. Allegri intih 5 għax dwar din il-logħba anzi ma tgħidux xi tlieta. Il-logħba li jmiss issa hija kontra l-Cagliari nhar il-ġimgħa. U nfakkarkom li dan il-programm ikun fuq YouTube, kif ikun kwalunkwe programmi oħra, ma naftit taħin li x-xandar fuq il-Facebook, u nfakkarkom li l-editor mbagħad joħroġ għal-ħabta tal-11:15 ta' filgħaxija biex jikkummenta dwar il-logħba tat-tim favorit tiegħu. Jiena m'għandi xi aktar x'inżid, il-kumplement tal-lejla tajba. Forza Juve u fino alla fine, bieb.